se jkun hemm regoli ċari dwar x'għandu jinbih mit-tax shops tal-iskejjel. Din hija biss waħda mingħand ta' miżuri li jagħmlu parti minn politika ġdida maħsuba biex trawwem lit-tfal fl-iskejjel jażlu ikel li huwa tajjeb għas-saħħa. Dan fil-waqt li jkunu mħeġġa jagħmlu minn tal-inqas 20 minuta eżerċizzju kuljum. Xarmin Gawċi mid-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika fissret l-importanza li t-tfal jitalmu jagħmlu d-deċiżjonijiet tajbin minn meta ikunu żgħar. Importanti li dak l-ikel li jkun qiegħed jinbih mit-tuck shops ukoll jirrifletti l-politika kollha ta' ikel bnin għat-tfal. Għalhekk it-tuck shops għandhom il-lista ta' dak l-ikel li jista' jinbih u dak l-ikel li ma jistax jinbih għaliex propju nafu li dan jagħmel ħsara lis-saħħa tagħna. Għalhekk ħajkun hemm dawn ir-regoli li jingħataw lit-tuck shops anke jkun fil-kuntratt tagħhom. Il-Ministru Evris Bartolo saħaq li din il-politika mistinja twassal messaġġ lill-ġenituri dwar l-ikel li għandhom jippreparaw lill-uliedhom. Primarjament se ssir enfasi fuq il-konsum tal-frott u ħaxix u konsum inqas ta' zokkor u ikel li wassal għall-piżejjed. Bartolo sostna li l-introduzzjoni ta' politika ġdida ma tfissirx li neċessarjament se jiżdiedu l-lezzjonijiet ta' eżerċizzju fiżiku, iżda li l-iskejjel isibu ħin adattat fil-jum tal-iskola fejn l-istudenti ikunu mejjuna jagħmlu l-eżerċizzju. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Ferm fakkar kif waħda mill-ikbar sfidi tas-saħħa pubblika hija l-problema tal-obeżita li żsid l-inċidenza tal-mart. Fil-fatt statistiċi juru li l-obeżita fost it-tfal qed tiżdied b'rata allarmanti. L-obeżita u l-piżejjed huma relatati direttament ma' nuqqas ta' edukazzjoni dwar ikel tajjeb għas-saħħa u nuqqas ta' eżerċizzju. Fejn irrefera l-istatistika li turi li huma biss 27% tas-subien u 30% tal-bniet ta' 15-il sena li jiklu ħaxix kuljum. Madana kollu huma 54% tat-tfal li jikkonsmaw ħelu u ċikkulati iktar minn darba kuljum. Kienu notat ukoll li terz tat-tfal ta' 3 snin diġa qed ibatu minn ħsara fi snin minħabba l-konsum ta' xorbit sokkor. Fil-fatt, Malta hija magħrufa għall-ogħla livelli ta' konsum ta' soft drinks fl-Ewropa.